Bil-pressjoni żżid fuq il-kap tal-Oppożizzjoni, l-attitudni ta' Bernard Grech lejn min jistaqsih id-domandi qed issir iktar konfrontattiva. F'perjodu fejn itibati minn inċertezza kbira għaliex l-awtorità tiegħu kienet imminata mill-grupp parlamentari, Bernard Grech spiċċa jew jinjora d-domandi jew letteralment jaħrab. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamel hekk anke meta mistoqsi dwar ir-riforma fil-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, wara li fl-aħħar ġimgħat deputati tiegħu taw l-impressjoni li se jitresqu xi numru ta' emendi fi stadju ta' kumitat, il-kontribut li ngħata fil-kumitat tal-abbozzi tal-liġijiet kien xogħol ħafna, kif anke ġie nnutat mir-rapporti fil-gazzetti. Staqsejna dwar dan lill-kap tal-Oppożizzjoni. Ressaqna il-proposti tagħna waqt illi konna qegħdin nitkellmu. Tant qed jinqabad f'inkonsistenzi li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jażel jipprovi għal inna ħalqna, anke jekk saqsejnieh domanda leġittima dwar għaliex m'għamilx emendi fil-kumitat. L-Oppożizzjoni tista' tagħmel emendi bil-miktub, Dr. Grech. Issa milli titkellem waħdek fuq il-mikrofon. Dan mhux l-uniku suġġett li ħarab minnu, tant li domandi oħra dwar l-irwol tad-Deputy Speaker Claudette Buttigieg ukoll ħarabhom. Dan billi qamu telaq jiġri l-barra bħal kif jagħmel xi ħadd li jkun daru mal-ħajt. Ningrazzjakom li segwejt. It-tieni mistoqsija ma ġibtilix, Dr. Grech. Kienet taf l-Onorevoli Claudette Buttigieg bil-manuvra t-tnej. X'inhi l-problema biex tweġiba din mistoqsija? Naf li qed li nitkellem waħdi, ma ħseb mistoqsija sempliċi, Dr. Grech. Kienet taf biha l-Onorevoli Claudette Buttigieg? Għaliex mhux twieġeb. In-nies jindunaw li qed taħrabhom il-mistoqsijiet.